Il-Partit Nazzjonalista għadu qed iħaddem l-iskema taċ-ċedoli li meta nħolqot ħafna rawha bħala mod kif il-partit idur mal-obbligi tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. It-Torċa żvelat kif din l-iskema baqgħet fis-seħħ u llum hemm madwar 6 miljun euro li daħlu għand il-Partit Nazzjonalista b'dan il-mod. Din l-iskema nħolqot fi żmien l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Minn dakinhar tal-Partit Nazzjonalista bdew jitolbu lin-nies jagħtuhom 10,000 euro imbagħad iħallsuhom lura bl-imax. Dan sar mingħajr ebda forma ta' skrutinju jew due diligence fil-proċess. Fil-fatt, kif qalet it-Torċa fl-analiżi tagħha, meta daħlet fis-seħħ l-iskema kienet qajmet ħafna kontroversja għaliex il-Partit Nazzjonalista mhuwiex istituzzjoni finanzjarja. Għalhekk din l-iskema kienet interpretata bħala mod kif il-Partit Nazzjonalista jdaħħal eluf kbar ta' euro mingħajr ma jiddikjara mingħand min. L-iskema kienet bdiet ukoll meta l-Partit Nazzjonalista beda jsibha diffiċli jissellef mingħand il-banek. L-analiżi tat-Torċa tal-kontijiet pubblikati mill-Kummissjoni Elettorali turi li fuq medda ta' 5 snin il-Partit Nazzjonalista issellef mingħand terzi persuni medja ta' kważi 1,250,000 euro fis-sena permezz ta' ċedoli. Iċ-ċedoli jitħallsu brata ta' imax ta' 4% u suppost li jitħallsu fi żmien 10 snin wara li jkunu nħarġu. Fil-fatt, l-ewwel ċedoli jridu jibdew jitħallsu lura fl-2026. Il-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista jindikaw li sa tmiem l-2020 il-partit kellu jagħti kważi 6,160,000 euro lil dawk li selfuh permezz ta' ċedoli. Fil-fatt, id-dipendenza dejjem tikber tal-Partit Nazzjonalista fuq iċ-ċedoli qed qajjem dubji kbar fuq kif dan id-dejn jista' jitħallas lura, speċjalment meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista ppreżenta għada tant imwera tal-finanzi tal-partit.